insellmulkom u natukom il-lejla tajba. Dinja xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn se nkunu qed inwasslulkom il-Lezzjo Divina għallum is-sitħat fi żmien ta' matul is-sena. Illum il-Lezzjo Divina sejra titmexxa mill-Biblista Patri Marcello Girlando, Franġiskan. Nagħtu bidu insegwu fuq l-screens għal dawk illi qegħdin jaraw din ix-xandira fuq it-televiżjoni jew permezz tal-internet, waqt li dawk illi qed isegwu permezz tar-radju inħeġġukom tibqgħu magħna għal dan il-mument ta' talb u smigħ tal-kelma tal-Alla. Tridu l-ħajja fikom, imlew qalbkom bil-kelma tiegħi, ħarsu għejxu wara tibżgħu xejn, ikolkom ferħ tassew, ikolkom paċi sħiħa u jiena min jemmen fija ma jtiħqatax din xewqa tal-missier li l-kol tgħixu għal dejjem u jiena magħkom sa tmiem u jiena magħkom sa tmiem u jiena magħkom sa tmiem jiena triq taslim. L-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Missier Qaddis bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu nitolbuk anki l-lejla ixxerret fuqna l-koll id-don tal-Ispiritu Qaddis tiegħek. Ħajkompli jiftinna moħħna u qalbna għall-għarfien tal-kelma tiegħek. Biex kelmtek tkun dejjem għalina spiritu u ħajja, il-kelma tal-ħajja ta' dejjem. Bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek onġorna bil-kelma biex bħajjitna lilek Missier nagħtu kull ġieħ, kull ratta ħajr u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ressaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa inxteħet arkub teħ qudiemu u qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: irrid, kun imnaddaf. U minnu fih il-lebra marritlu u ġismu indaf. U widbu bisħieħ batu malajru qallu:
qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek lil qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak meta telaq beda jxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesù f'ebda belt ma seta' jiżjed jidħol bid-dier, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdeh nies minn kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu ta' Galilea miexi fostna llum. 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 Nitolbok li inti tmissni, nitolbok li inti tmissni, nitolbok li inti tmissni u infejja jiena nkun. Nitolbok li inti tmissni, nitolbok li inti tmissni, nitolbok li inti tmissni u infejja jiena nkun. Ġesu ta' Galilea miexi fostna llum. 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 Nitolbok li teħlisni, nitolbok li teħlisni, nitolbok li teħlisni u infejja jiena nkun. Nitolbok li teħlisni, nitolbok li teħlisni, nitolbok li teħlisni u infejja jiena nkun. Ġesu ta' Galilea miexi fostna llum. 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 Nitolbok li tqaddisni, nitolbok li tqaddisni, nitolbok li tqaddisni u infejja jiena nkun. Nitolbok li tqaddisni, nitolbok li tqaddisni, nitolbok li tqaddisni u infejja jiena nkun. Forsi din m'għandix taqsam mal-Vanġelu tal-lum, imma ftit ġimgħat ilu ċċelebrajna l-miliet u dis-sena tafu għalmenu s-sena l-ora, kemm semmejnieh il-San Franġisk minħabba rappreżentazzjoni ħajja li kien għamel Greċċo dakinhar tal-miliet, nofs il-lejl tal-miliet tal-1223. Imma f'dawn il-ġranet kont qed naħseb illi ma kienx dik l-esperjenza li l-aktar impressjonat lil San Franġisk fil-ħajja tiegħu. Kien hemm esperjenza illi baqgħet miegħu sal-aħħar li mbagħad isemmija f'dak illi aħna insejħulu it-testament ta' missierna San Franġisk. Ma ħallinna xejn ta' tinkwetawx. Ma ftit qabel ma miet kiteb testament u jibdih propju b'esperjenza illi baqgħet imnaqxa fil-qalb tiegħu. Il-famuża laqgħa tiegħu mal-Lebrus. Meta kien għaddej minn dak il-perjodu ħansejħulu hekk ta' disċerniment biex jaraf
xrid eżattament il-mulej minnu fl-eqqel ta' Żożitu, għadda minn esperjenza li ma nsija qatt. Lemaħ Lebrus mill-bot bħalma probabbilment tafu u jikteb hekk fil-bidu tat-Testament dak li qabel derli li huwa mor sar għalija taħlewwa li ma bħala. Il għaliex għamel il-kuraġġ li krajtu xi film ta' San Franġisk u fl-aħħa ta' berqa għandna il-Lebrus miegħu. Dak li qabel derli li huwa mor li tersaq lejn il-miżerja ta' bniedem illi qed jesperjenza ġismu li qed jaqa' biċċa biċċa il-mart tal-lebra, f'dik it-tannieqa għal San Franġisk saret esperjenza u jgħid testwalment ta' ħlewwa li ma bħala. U ovvjament imbagħad il-kummentaturi tal-ħajja ta' San Franġisk jgħidu ħafna affarijiet fuq din il-ġrajja, imma jien semmejta il għaliex kienet ġrajja fundamentali fil-ħajja tiegħu. U daqshekk ieħor fundamentali hija l-ġrajja tal-laqa tal-Lebrus ma' Ġesu u jiena ngħid ukoll ta' Ġesu mal-Lebrus fil-Vanġelu li għadna kemm smajna minn San Mark. Is-sitwazzjoni ta' min kien jimrat bil-lebra. Ovvjament il-kelma lebra jew ġdiem li tintuża fl-Iskrittura ma tindikax biss speċifikament il-marda propja tal-ġdiem, li hija marda kera immens li llum għall-grazzja t'Alla għaw il-kura għalija, imma sa 60, 70, 80 sena ilu kienet waħda mill-ar mardiet li wieħed seta' jgħaddi minnha. Għax bħalma tafu hija marda illi prattikament tesperjenza lil ġismek illi jgħaddi mit-taħsir, mill-putrefazzjoni. Ġisimna kollu se jgħaddi mit-taħsir u l-putrefazzjoni, imma l-grazzja t'Alla ma nkunux konxi għax inkunu 6 piedi taħt l-art jekk Alla jrid, u anke jekk ma jridx. Immaġinak ħaj timrat din il-marda u tara li l-ġismek nieżel biċċa biċċa. Anki taħseb fuqha hija xi ħaġa tal-waħx il għaliex fl-aħħar mill-aħħar kif jgħid filosofu kbir, aħna dak li aħna minħabba ġisimna. U s-sitwazzjoni ta' ġisimna fis-saħħa u fil-mart dejjem huwa manifestazzjoni ta' dak illi aħna. Immaġinaw ġismek qed jaqa' biċċa biċċa u intom tafu kemm kienet kifra imma ġusta fl-istess ħin il-leġiżlazzjoni kemm tal-Antik Testament u anki l-prassi illi baqgħet invoga almenu sa seklu ilu. Illi kull min jimrat mill-marda tal-ġdiem irid awtomatikament jiġi fil-veru sens tal-kelma skomunikat. Jiġifieri maqtuħ il-barra mill-komunità. U fi żmien Ġesu u anki fi żminijiet tal-Antik Testament is-sitwazzjoni kienet għar il għaliex mhux biss il-marda tal-ġdiem kienet tiskomunikak, taqtek kompletament mill-ħajja familjari, mill-ħajja ċivili u mill-ħajja reliġjuża, imma kwalunkwe tip ta' mart tal-ġilda. Ir-rabbini ta' żmien Ġesu kienu jgħidu, issa kemm kellhom xjenza medika ma nafx jien, imma kienu jgħidu li kien hemm aktar minn 70 tip ta' ġdiem li ovvjament ma kienx ġdiem veru u propju, imma mart tal-ġilda. Anke jekk jaqbdek il-ħakk u jitlawlek il-ponot,
awtomatikament għaliex ma tafx għandek u għaliex ma tafx u s-set fiq jew le, tiġi skomunikat. Tittejx f'kolonja tal-lebrużi fej titlob l-Alla li għalmenu ġibulek l-ikel ta' kuljum, imma trid tinqata kompletament. U jekk il-marda kienet serja u forsi mingħajr tama ta' fejqan, tistgħu timmaġinaw is-sitwazzjoni ta' dak li jkun. Daqs li kieku int tiġà mejjed. Il-prassi fil-Medjuevu kienet l-istess pal żmien il-Ġdid Testament. F'ċertu bliet biss kienu jagħtu permess lill-lebrużi joħorġu mill-kolonja tagħhom u jaslu ftar fit-suntier tal-Knisja nhar ta' Ħadd. U l-qassis kien joħroġ fil-bieb tal-Knisja bogħod ħafna u kien jgħid talba fuqhom. U tafu x'talba kien jgħid? It-talba tal-funerali. Fil-veru sens tal-kelma tagħti l-idea li min kien jimrad bil-ġdiem jew anki b'kwalunkwe tip ta' mar tal-ġilda, marda serja, kien verament maqtuħ minn kulħadd. Sitwazzjoni tal-biki ibsa ħafna, terġa' tgħid, u forsi din l-aktar ħaġa kera, almenu kif nara jien, peress li fi żmien il-Ġdid Testament kienu jaħsbu li l-mart serju kien kastik talla minħabba tnubietek, allura jekk inti timrad bil-ġdiem, kulħadd jimmaġina li jint l-ar midneb illi hawn fid-dinja. Immaġinaw tħossok mhux biss esklus mill-familja tiegħek, mhux biss esklus minn ħutek il-bnedmin, ma fil-veru sens tal-kelma tħossok minsi u esklus mill-imħabba ta' Alla għalik. Għaliex qed ngħid dan kollu? Għaliex nifhmu mbagħad ix-xenqa kbira, xewqa kbira illi l-Lebrus tar-rakkont tal-Vanġelu ta' San Mark kellu biex jiltaqa' ma' Ġesu. Issa dak iż-żmien ma kienx hemm il-mowbal, ma nafx kif l-aħbarijiet kienu jimxu, però jidher ċar illi dan il-Lebrus xi kelma kien sema fuq Ġesu. U li dan Ġesu kellu kelma qawwija kapaċi li tfejja anki l-mart, setet għajmet xrara ta' tama fil-qalb ta' dan Lebrus. Illi skont ir-rakkont jikser biex ngħidlek kull protokoll projbizzjoni, kellhom projbizzjoni li jersqu lejn ħaddieħor. Fil-fatt kull min kellu l-marda tal-ġdiem, jekk xi ħadd kien jersaq lejhom kellhom jgħidu imniġġes u mbagħad jgħidu li fil-Medjuevu kien jagħmluhom bħal mos, jagħmluhom il-ġonġol, il-qampina biex jekk Alla ħares qatt xi ħadd biżball jersaq qribhom idoqqu l-qampina daqs li kieku qed jgħidu isma' hawnhekk danger, jew bħalma nsibu fl-isptarijiet it-tabella danger, infectious diseases. Kien hemm projbizzjoni tal-Lebrużi li jersqu lejn ħaddieħor u tal-persuni mhux morda illi jersqu lejn kull min kellu il-marda tal-ġdiem jew xi marda serja tal-ġilda. Imma x-xewqa għall-fejqan u jiena ngħid ukoll almenu bil-ħiel li tatina l-kelma tal-Vanġelu imqanqal minn fidi kbira fil-qawwa, fil-kelma u fil-persuna ta' Ġesu, dan il-Lebrus jikser kull liġi u jersaq
lejn Ġesu. Il-fatt smajna l-kelma li tgħid resaq fuq Ġesu, wieħed bil-lebra jitolbu bil-ħnina u mhux biss inxteħet għall-kubteħ qudiemu u qallu jekk trid tista' tfejjaqni kemm hi sabiħa. Mela jikser kull regola, jersaq lejn Ġesu, jinżel għall-kubteħ u jitolbu jekk trid tista' tfejjaqni. Forsi fl-apparenza din tidher kważi kważi dubju, jekk trid tista' tfejjaqni. Ma fil-fatt hija qatt ta' fidi, daqs li kieku wkoll il-Lebrus qed jgħidlu tistmerniex, taħrabniex għax jien Lebrus, għax jekk trid tista' tfejjaqni. U r-risposta immedjata ta' Ġesu li anki hu jikser kull regola, kull projbizzjoni, illa li Sammar jgħid imqanqal mill-ħnina, Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu irrid kun imnaddaf. X'vers qasir imma tant mimli tant sabiħ. Ġesu imqanqal mill-ħnina. Nippruvaw nġibu quddiem għajnejna din il-ħnina tremenda tal-mulej Ġesu. Il-persuntu kważi kważi kollha l-eżistenza tiegħu f'dak il-mument tgħaddi minn dan it-tsunami ta' emozzjoni ta' ħnina, imqanqal mill-ħnina, ħnina li toħroġ mill-qiegħ ta' qalbu, mill-qiegħ tal-eżistenza tiegħu, mhux talli ma jaħrabx kif kienet tgħid il-liġi, imma jersaq lejh, mett idu fuqu u ma tiqafx hemm l-istorja, messu u qallu irrid kun imnaddaf. Qisu bħal donnu, jekk wieħed jomod ftit dan il-vers, tindunaw li qisu hemm proċess ħieħ imqanqal mill-ħnina. Moviment issa, Ġesu resaq lejh, mett idu fuqu u l-verb li jsegwi daqs qisu repetizzjoni ma mhux u messu. Mhux tal-li mett idu fuqu imma messu. Meta semmejt il San Franġisk fil-bidu, għedtilkom skont il-biografi tiegħu San Franġisk għanna il-Lebrus. U dan il-mess ta' Ġesu propju jagħti dan is-sens. Ġesu mhux biss jersaq lejn din il-miżerja ta' bniedem ħanejduha straight, mhux biss imitt idu fuqu, imma jmessu bħal donnu qed jgħannaq miegħu mhux biss il-persuna sħiħa tal-Lebrus, imma qed jiggosta jieħu fuqu dik il-miżerja ta' mart li kien qed iġorr il-Lebrus. Imqanqal mill-ħnina, Ġesu resaq lejh, mett idu fuqu, messu u hawn il-kelma setana, l-kelma qawwija ta' Ġesu u qallu irrid kun imnaddaf.
Isu bħal donnu dawn il-ftit vrus jippreżentawna il-missjoni kollha ta' Ġesu, illi joffri lil dan il-bniedem il-fejqan fiżiku u anki s-salvazzjoni. Il għaliex emmen fih u bis-saħħa tal-fidi tiegħu laqa lil Ġesu f'qalbu. Aħna nafu kif ikompli l-Vanġelu, Ġesu jordnalu jmur għand il-qassisin skont il-liġi ta' Mosè, jagħmel l-offerta, jiċċertifikaw li kien infejja. Ma interessanti bħal dejjem fil-Vanġelu skont San Mark, Ġesu jordnalu biex ma jgħid xejn lil ħadd. U għajdu li jintom jekk tistax ma tgħid xejn lil ħadd. Filli tgħix ta' mejjed ħaj u filli terġa' tirxoxta bil-veru sens tal-kelma għal ħajja ġdida. U mhux talli ma obdieħx lil Ġesu, imma talli kull fejn mar xandar l-aħbar ta' dak li kien għamel miegħu Ġesu. Tant u hekk jagħlaq il-Vanġelu illi Ġesu minn dak il-mument il-qudiem ma setax jidħol aktar fl-ibliet u kien jibqa' fil-kampanja fejn in-nies kienet tiġi għandu. Ħanerġa' lura l-kelma li qed ftit qabel għax xtaqna għadha propju ma' dan l-aħħar kumment illi jagħmel San Mark meta jgħid li Ġesu ma baqax jidħol aktar fil-belt. Interessanti. Mela għandna l-Lebrus illi seta jerġa' jidħol il-belt wara żmien maqtuħ mill-familja tiegħu, min nies ta' beltu, u il-banda l-oħra Ġesu illi ma setax aktar jidħol fil-belt. Vanġelu sempliċi, imma nerġa' ngħid dak li qed qabel, huwa ikona tal-ħajja kollha ta' Ġesu, anzi tal-missjoni kollha ta' Ġesu. Missjoni li fiha Ġesu mhux biss isir bniedem bħalna f'kollox barra dnub, imma bis-saħħa tal-misteru tal-inkarnazzjoni jersa' lejn il-bniedem. Imqanqal mill-ħnina. Aħna nafu u nemmnu li Ġesu huwa il-ħnina inkarnata ta' Alla l-Missier. Hawn il-missjoni tiegħu imqanqal mill-ħnina. Ġesu jersa' lejna bħas-Samaritan it-tajjeb u mhux biss imittidu fuqna imma jmissna. Il-ġranet sbieħ li jsejr innejxu mir-Randan il-qudiem minna l-erba' l-qudiem sal-ġimgħa l-kbira. Spiss sejrin nerġgħu nisimgħu il-kliem tal-profeta Iżajija, il-famużi għanijiet tal-qaddej sofferenti ta' Jahwe li huma tħejjija l-passjoni ta' Ġesu għal dak il-qaddej Ġesu illi kellu jmiss id-dnub, il-feriti, il-miżerja tal-bnedmin u mhux biss imisshom imma jmisshom fis-sens illi fuq is-salib kellu jerfa' fuqu il-mard tagħna, id-dnubiet kollha tagħna, il-miżerji kollha tagħna, dak kollu illi kien iżomm u jżomm il-bniedem bot minn Alla. U dan kellu jagħmlu hawn l-ikona tas-salvazzjoni dal-Vanġelu barra l-belt. L-awtur sagru tal-ittra lill-Lut jgħid li Ġesu bata u miet barra il-ħitan tal-belt
U allura jista' jkun li meta Sammark jagħtina dan id-dettall xkejken illi Ġesu ma setax aktar jidħol fl-ibliet, forsi hemm diġà toma tas-salib ta' Ġesu, toma tal-Kalvarju, toma ta' dak illi kellu jingħata għalina biex jerfa' fuqu il-mard tagħna, id-dnub tagħna, il-miżerji kollha tagħna biex bis-saħħa tas-salib jagħti l-kmand ir-rid kun imnaddaf. Mdawlin minn din il-kelma tant sabiħa u qawwija. Ejjew nroddu ħajl il-missier għal din il-missjoni kollha ta' Ġesu li kontinwament niċċelebraw fil-misteri qaddisa tal-Knisja. Tal-mulej li ma jistmerx dak li aħna bil-Malti ngħidu ma jitqażżiżniex, imma lest li jmissna, lest li jmitt idejh fuqna, lest illi jfejjaqna billi jingħata għalina barra l-ħitan tal-belt. Jalla aħna wkoll bħal lebrus fil-preżent ta' ħajjitna x'inhi s-sitwazzjoni tagħna fidi kbira nersqu lejn Ġesu u minn qalbna ngħidulu mulej jekk trid int tista' tfejjaqna. Ejjew issa flimkien nitolbu kif għallimna il-mulej tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi sant nagħtek. Ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema ebda flat. Ħosna, ħosna ta' kujur, għatina l-lum, aħfri daħalniex fl-ebda tiġri, iżda nisna min kull deni, missirna
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Aħna l-koll u li tbidmu f'riġlejk ġejna. Idħol għalina f'dan it-tiġri. Lilek biss nafdaw f'din is-sija tal-bisa. Iqaf inti magħna taħt is-salib. Maria, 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 Maria. Adresa għandek jitolbok u inti ma tajtu xwidek fiħdanek Madonna ta' Pinu kulħadd tilqak. Mqal fil-lejl ta' ħajjitna fidlam inti tixel bħal kewba kull biża bit-tama tlok tibdel fi triq skura. Aħna l-koll u li tbidmu f'riġlejk ġejna. Idħol għalina f'dan it-tiġri. Lilek biss nafdaw f'din is-sija tal-bisa. Iqaf inti magħna taħt is-salib. Ġawar fuq ras is-sultana ħallina b'talbitna nofrulek u miegħek oħroġna rebbieħa fuq kull ħażen. Kif ġensna sejjaħlek fil-qedem u mħabtek qatt ma ċaħħadtilu hekk issa mill-mart ħarisna u fejjaqna. Maria, Maria, Lezzjo Divina għas-sitħat fi żmien ta' matul is-sena, ċiklu B. Din tmexxiet mill-Biblista Patri Marcello Ghirlando
Franġiskan, hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu fl-Arb Għawdex. Qabel intemmu din ix-xandira, waqt li nirringrazzjawkom illi kontu magħna, infakrukom illi matul il-ġimgħa li ġejja, propju il-ġimgħa u s-sibt li ġejjin 16 u 17 ta' frar, fis-6:30 ta' filgħaxija f'dan is-santwarju, l-isqof se jmexxi żewġ qudiesiet, waħda għall-ġenituri u t-tfal tal-ewwel tqarbina nhar il-ġimgħa fis-6:30 u l-oħra għall-ġenituri u t-tfal tal-griżma tal-isqof nhar il-sibt fis-6:30 ta' filgħaxija wkoll. Dawn se jsiru bitħejja għas-sagramenti illi dawn it-tfal se jirċievu aktar tard din is-sena. F'dan il-qudies isir it-tiġdid tal-wedid tal-Magħmudija. Inħeġġu l dawk li qegħdin isegwu din ix-xandira u jagħmlu parti minn dawn iż-żewġ kategoriji sabiex jattendu dakinhar hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu. Intant, kif tafu, nagħtu bidu għaż-żmien qaddis tar-Randan matul il-ġimgħa illi ġejja u għalhekk il-Lezzju Divina illi imiss nhar il-Ħadd li ġej tkun dik tal-ewwel Ħadd tar-Randan. Il-Lezzju Divina tkompli fi żmien qaddis tar-Randan biex fl-ispirtu ta' dan iż-żmien għażiż nagħtu widen għall-kelma ta' Alla li ssejħilna għall-indiema u r-rikonċiljazzjoni. Sakemm niltaqgħu il-Ħadd li ġej nagħtukom il-lejla tajba.